Ħaddiema mal-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista l-Media Link li tmexxi l-istazzjonijiet tat-televiżjoni u r-radju fost oħrajn jinsabu mħassbin dwar il-ġejjieni peress li għadhom iqisu l-impjieg tagħhom f'inċertezza kbira. Il-ħadd li għadda l-Partit Nazzjonalista geżwer l-aħħar ġabra tiegħu tas-sena mal-iskuża li jrid isaħħaħ il-midja tiegħu. Minkejja dan jidher ċar li dan ir-raġunar jew is-somma miġbura ta' ftit aktar minn 262,000 euro mhux se joffru l-ebda serħan il-moħħ jew titjib fis-sitwazzjoni li jssilhom ikarkru fiha għall-aħħar 10 snin u iżjed. Sorsi mill-istess kumpanija li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet fuq il-kundizzjoni tal-anonimità stqarrew il-biża' kontinwa tagħhom li għadhom fil-quċċata tal-miri biex b'xi mod jissolvew il-problemi finanzjarji tal-partit li ammontaw fil-miljuni. Millit ieħor b'differenza lina u għall-familja tagħna mhux għall-aħjar imma pjuttost għall-ar. Tennew is-sorsi waqt li referew ukoll għal kwistjoni l-ġdida bil-ħlasijiet tal-liċenzji mal-Awtorità tax-Xandir li baqgħu ma tħallsux kif dovut mal-liġi għal diversi snin. F'Ottubru li għadda l-Gazzetta llum irrapportat kif l-Awtorità tax-Xandir fetħet rikors kontra l-Midja Nazzjonalista wara li għal numru ta' snin ġew injorati twissijiet biex din tkun konformi mal-liġi u tħallas dak li hu dovut minnha. Il-kawża ġudizzjarja kienet teżiġi wkoll il-Partit Nazzjonalista iħallas b'mod immedjat is-somma ta' 68,000 euro. Is-sorsi fakru li sa minn żmien it-tmexxija ta' Simon Busuttil fl-2013 dejjem kienu huma l-ewwel li laqtuha, inkluż b'numru ta' sensi u komplew li dan l-inkwiet fuq rashom donnu ma jista' jbatti qatt. Nittamaw li l-ġabra issa li saret tant enfasi fuqha tmur tassew biex issolvi l-problemi li aħna ma naħtu xejn għalihom saħħu s-sorsi anke jekk ma qagħdux lura milli jesprimu x-xettiċiżmu kemm dan se jseħħ fil-verità. Matul il-maratona fid-Dar Ċentrali l-Kap Nazzjonalista u membri oħrajn tal-amministrazzjoni enfasizzaw li l-flus miġburin se jmorru biex tissaħħaħ il-midja tal-partit anke jekk skont ir-rikors din qed titmexxa u topera kontra l-liġi tax-Xandir.